Bis-saħħa ta' sit illi ħal-kelb tiegħu jimxi fil-Gargur, ir-residenti tal-Gargur skoprew kif is-sindku l-ġdida spiċċat tixħet il-konkos minn flok torba fejn il-Victoria Lines. Il-pjanti oriġinali jgħidu illi fuq it-triq illi kien hemm kellha tintefa' t-torba għaliex it-torba tixrob l-ilma. U bejn it-torba u l-Victoria Lines kellha titpoġġa franka riċiklata biex fiha ikun hemm id-dawl u bekk il-Victoria Lines ma jitmessew qatt. Finalment fuq it-torba kienet se tingħata wkoll franka riċiklata. Iżda minflok sar hekk spiċċa jingħata l-konkos. Net News mar fil-post u anka tkellem ma' periti li spjegalna illi mill-konkos ma jgħaddix ilma u jekk tagħmel ammont konsiderevoli ta' xita l-ilma jispiċċa jagħmel il-ħsara lil Victoria Lines li huma protetti u siti storiċi tal-ewwel grad. Il-perit spjegalna wkoll illi t-torba ssir biex it-triq tiġi livellata u anka jinxtorob l-ilma li jinżel. Il-Victoria Lines ħadu snin twal biex jiġu restawrati u issa is-sindku indipendenti appoġġjata mill-Partit Laburista mingħajr ebda konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali bdiet xogħol bil-konkos minflok bit-torba. Il-Kunsill Lokali kien marra fil-xogħol kellu jsir bit-torba sabiex jiġu protetti il-Victoria Lines illi tant huma ta' valur storiku għal pajjiżna. Tantu hekk illi lanqas kienu marfa kif ittieħdet id-deċiżjoni illi x-xogħol isir bil-konkos minflok kif kien pjanat oriġinarjament. Fid-dawl ta' dan il-Kunsillieri Nazzjonalisti talbu laqgħa b'urġenza u għadhom qed jistennew risposta mingħand is-Segretarja tal-Kunsill dwar jekk is-sindku u x'se tkun qed taċċetta din il-laqgħa. Dan ix-xogħol kien identifikat wara li sit mar jimxi bil-kelb tiegħu Top of the World illi huwa post li bosta jżuru ta' kuljum għal ftit arja friska. Il-kelb mexa fuq il-konkos u spiċċa għamel il-passi. Bil-Kunsill Lokali jitfa' post fuq il-midja soċjali gerger dwar dan. Kienu imbagħad l-Assoċjazzjoni Ramblers li bdew bl-appelli sabiex jaqaf ix-xogħol u wara pressjoni il-Kunsill Lokali kellu jwaqqaf ix-xogħol illi jista' jkun ta' ħsara kbira għal dan is-sit storiku. Ix-xogħol tant kien xokkanti bil-mod kif sar illi spiċċa twaqqaf mis-sovrantindenza għal wirt kulturali.